it-tiġdid tal-Knisja eżistija li hija realtà li minn żmien għal ieħor il-Knisja dejjem ikollha bżonna iduru jiċċentra ruħu dejjem madwar il-misteru tal-għid, il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-mulej Ġesu irrid illi bid-tbatija li għadda minna hu jeħles il-bniedem mill-jasar ta' dnub. Issa dina aħna nafuha, dina għalmu winna, dina taċċertana minna l-kelma talla, li Ġesu miet minħabba dnubietna u rxoxta għam il-mewt. U l-lum ġiġtaqt nieqaf hija din, Knisja illi tiġġedded, il-membri tagħha jridu jifhmu bil-fors ir-realtà ta' dnub x'inhi. Jekk alla dnub ħadu daqshekk bis-serjetà illi Ġesu mitalina għal din raġuni. Kemm aktar aħna irridu narfu id-dnub b'serjetà kbira fil-ħajja tagħna. Dak li jeżżes u jeqret il-Knisja minn ġewwa huwa id-dnub ta' kull wieħed u waħda minnha. Bħalma dak li jeżżes u jkisser is-soċjetà huwa dnub f'qalb il-bniedem. Hija realtà li forsi ma tantx nieħdu pjaċir nitkellmu dwarha, realtà li kien semmuha ngħidu xi knisja toqgħod tifissa bid-dnubiet u toqgħod tidħolna sħossna guilty, tal-kummidi li ngħidu. Mentri Alla li nappoġġina fil-verità. U jekk inti ma tix tisma' bil-verità l-mur tissemmalek xorta waħda. Il-verità hi li Alla jħobbna u li aħna midinbina. U li Alla jħobbna minn kien dnub tagħna u li l-ħnina tiegħu hija ikbar minn dnub tagħna. Imma l-verità hija wkoll li Alla jħares lejn id-dnub tagħna u jgħidlu dnub. Ġesu ma jiskużaniex, Ġesu jaħfrinna, hemm differenza. Meta tiskuża persuna kważi tipprova tneħħilha l-ħtija ta' dak li hija għamlet. Jiġifieri tgħid kien hemm raġuni għaliex. Ġesu lilna mhux jiskużana jaħfir. Meta taħfir inti tgħid il-persuna naqset u jiena nagħżel il l-ħażin li għamlet mhux ħanżommu kontra tagħha. Diki il-maħfra. Issa biex Ġesu ħafer ħares lejn l-umanità id-dnub qal li hu dnub. Alla dnub tagħna ħadu b'serjetà kbira. U eżisti biex il-Knisja tiġġedded u biex ngħixu verament il-Kristu rxoxt aħna rridu nħarsu wiċċ imwiċċ, irridu niġu wiċċ imwiċċ b'mod reali mad-dnub tagħna. U nixtieq eżisti fil-kuntest ta' ċelebrazzjonijiet ukoll illi hekk ħanidu hekk fil-Knisja qabdu iktar art anke permezz tal-Papa Giovanni Paolo II ta' ħnina divina, permezz anke ta' djarju ta' Santa Faustina Kowalska, hekk illum xtaqt nirriflettu fuq din ir-realtà ta' dnub u ħnina Alla u din dan kollu. Anke għaliex il-Papa Francesco il-motto tiegħu idur madwar il-ħniena u qed jenfasizza l-bżonn kbir li aħna nuru ħniena. Imma l-ħniena titlaq milli tħares lejn il-kundizzjoni reali tal-persuna, u speċjali il-kundizzjoni tagħna tad-dnub. Santa Faustina fid-djarju tagħha, paragrafi 1016 tgħidlek: Illum dħalt fl-imrar tal-passjoni tal-mulej Ġesu. Id-tbatija tiegħi kienet purament spiritwali. Tallimt kemm id-dnub u tal-biża'. Alla urini l-krua kollha kemm ta' dnub. Tallimt li fil-fond ta' ruħi kemm ikrah id-dnub u kolliġ kien wieħed u kemm jitturmenta l-ruħ Ġesu. Nippreferi mbagħad f'infern milli nagħmel ukoll liċken dnub venjal. Ma nafx jgħaddi f'moħħkom u f'qalbkom meta tisimgħu l-kliem ta' din il-kreatura, ta' din il-bniedma tad-demm u l-laħam bħali u bħalek. Li tasal li tgħid li tant fehmet li d-dnub huwa ikraħ, tant fehmet li d-dnub jitturmenta r-ruħ ta' Ġesu li qalet nippreferi mbagħad jelf infern milli nagħmel ukoll liċken dnub mhux mejjed venjal. Biex persuna tasal tgħidha l-kliem eżisti, sinjali għarfet verament x'inhu dnub.
Meta aħna eżisti nieħdu l-affarijiet mod lightly anke dnub venjali fil-ħajja tagħna, xa ma nifhmux x'inhu dnub fil-verità. Din qed tgħid Fawstina id-dnub u tal-biża'. Kif għarfet l-dnub u tal-biża'? Ewwel ħaġa għarfet bil-kontemplazzjoni tal-passjoni ta' Ġesu. Jiena dħalt fl-imrar tal-passjoni tal-mulej Ġesu. Il-passjoni ta' Ġesu turina kemm hu ikraħ id-dnub tagħna u kemm kbira l-imħabba u l-ħnana tal-għalina. Aħna hekk f'dawn iż-żminijiet ta' festi għandna diversi wirjiet, pageants, via sagri, diversi realtajiet, imma qegħdin nifqu fil-verità u nħallu l-passjoni ta' Ġesu iddaħħalna u nifhmu x'inhu id-dnub. Id-dnub maħniex ħa nifhmuh b'xi ħaġa materjali, kif qalet Fawstina, id-battija tiegħi kienet purament spiritwali. Id-dnub huwa essenzjalment realtà spiritwali. Illi jekk inħarsu mill-lenti tagħna ta' bnedmin nistgħu ngħidu li ksur ta' liġi tal-Alla. La tidajx, la tisraqx, la tuħux dak li mhux tiegħek, tixtieq xirġielu nisa tal-oħrajn, etc. Jekk inħarsu li mill-lenti ta' Alla, id-dnub mhux sempliċiment ksur ta' liġi, id-dnub jidinna katekizmu tal-Knisja Kattolika u offiża lil Alla. Biex aħna nifhmu id-dnub kif jara Alla, l-ewwel ħaġa tidħol f'Alla. Ħafna minna dnub nibqgħu narawh mill-aspett uman tagħna għaliex fil-fidi tagħna aħna m'aħniex nikbru. U b'fidi mhux qed nifhem it-talim tal-Knisja. Qed nifhem l-esperjenza tagħna ta' Alla f'dal-kuntest u f'dal-mument. Meta aħna nkunu maqudin ma' Ġesu, nkunu sensittivi għad-dnub b'mod ieħor. Ħa nipprova nagħtikom eżempju biex forsi tifhmu d-differenza li qed ngħid. Immaġina inti kieku għaddej fit-triq u tisma' tifel jajjar persuna adulta. Ċertament qed tgħidana mhux jagħmel tajjeb, qed jagħmel ħażin, nuqqas ta' rispett, tikser il-kodiċi ta' etika li għandu jkun hemm bejn bnedmin. U tifhem il-ħażen ta' dak it-tifel b'dak il-mod. Issa immaġina li din il-persuna adulta però hija martek jew żewġek li inti tħobb. Ma naħsibx li tibqa' titkellem biss għax dan qed jikser l-edukazzjoni ċivili. Imma tibda titkellem mill-qalb għax inti lill-persuna li inti tħobb, issa inti tibda mhux titkellem minn ksur ta' liġi, tibda titkellem minn weġa'. Tibda titkellem minn uġieħ. Tibda tirrealizza dik il-persuna ġiet imweġġa u inti għax tħobbha weġġajt magħha. Aħna hekk eżisti inħarsu lejn id-dnub. Jekk aħna m'għandniex relazzjoni profonda mal-Alla, narawh bħala nuqqas ta' rispett lejn Alla, ksir tal-liġi tal-Alla. Però jekk aħna nagħmluha mal-Alla, jekk aħna nagħmluha ma' Ġesu, jekk qalbna tħabbat f'qalbu, jekk Ġesu tassew huwa il-maħbub tagħna. Santa Clara, meta titkellem minn San Franġisk, fit-testament tagħha tiddiskrivi San Franġisk tgħid dak li tant kien iħobbu jimetaħ għal Ġesu. Franġisku li tant kien iħobbu jimet għal Ġesu. Kemm hija għalija l-isbaħ deskrizzjoni tagħmlu San Franġisk, dak li kien iħobb u jimeta l-Kristu. Ittina Santa Clara fit-testament tagħha. Jekk aħna bħala nsara nkunu hekk dak li nħobbu l-Ġesu, allura dnub isir dak li qed iweġġa' il-dak li qalbi tħobb. Kemm nibdew nirraġunaw differenti. L-esperjenza tal-imħabba kemm tina naraw id-dnub mod differenti. Id-dnub ma jibqax ksur tal-liġi, id-dnub isir ir-rifjut tal-imħabba. Alla li rrid jagħtina dil-imħabba tiegħu imma aħna niċħduha. Din it-turment illi Fawstina tgħid illi tallimt fil-fond ta' ruħi kemm hu kraħ id-dnub u kolliġ kien wieħed u kemm jitturmenta l-ruħ Ġesu. X'inhu dan it-turment li d-dnub jikkawża Kristu? Ġesu mhuwiex indifferenti lejn id-dnub tagħna. Kif jista' jkun li l-imħabba tkun indifferenti lejn id-dnub?
Il-Papa eżistijaj Ġwanni Pawlu II fl-enċiklika fuq l-Ispiritu Santu jitkellem fil-paragrafi 60 jitkellem dwar id-dbatija ta' Alla quddiem id-dnub tal-bniedem, il-patos, id-dbatija ta' Alla. Li mhijiex imperfezzjoni f'Alla, imma l-perfezzjoni tal-imħabba. Min jidħol fil-qalba tal-passjoni eżistijaj jibda jħares lejn id-dnub mod differenti. Jibda jiskopri li d-dnub hija kwistjoni li aħna qegħdin f'relazzjoni mal-Alla ma din nirrifjutaw u niċqdu l-imħabba tiegħu. U għalhekk min iħobb jippreferi jibati fl-infern milli jweġġa lil min iħobb bl-eċken mod. Għalhekk Fawstina tgħidlek għax lejn Ġesu Fawstina kellha mħabba. Mhux rispetta persuna li ma tafux. Kellha mħabba mill-qalb tal-qalb. Qalba kienet f'Ġesu, u allura se tara dnub kif jaraħ Ġesu, mhux kif nitkellmu minn aħna eżistijaj. Is-soċjetà tagħna titkellem id-dnub ismu xejn, aħna d-dnub huwa ħaġa legali, id-dnub huwa dritt li tik il-liġi, id-dnub huwa sponserjat mis-soċjetà ċivili, id-dnub is-soċjetà tgħidlek li hu tajjeb, is-sens tal-ħażin qiegħed jispiċċja il-ħażin ngħidu li hu tajjeb u t-tajjeb ngħidu li hu ħażin. Aħna tnaqilbu kollox taħt fuq u ħambatu konsegwenzi kbar ta' hekk, u gwaj min jalaq ħalqu qudiem dawn l-affarijiet, mu speċjali nies tal-Knisja f'min responsabbli li jitkellem. Gwaj għalina jekk noqsu minn da dmir li għandna li nuru l-verità lil bniedem, ma l-verità kif narawha mill-qalb ta' Kristu. Aħna li mixjin wara l-mulej eżisti, suppost nkunu d-disċipli maħbuba tiegħu. Qegħdin naraw id-dnub mill-lenti ta' Ġesu. Knisja mġedda fiha nfisha l-membri tagħha l-insara huma jridu jibdew jaraw id-dnub mill-lenti ta' Kristu. Jekk id-dinja ma tagħmelx hekk, il-nisrani jekk irid jagħmel. Għax in-nisrani huwa dak li jħobb il-Ġesu u jrid jara kollox mill-lenti tiegħu. Fawstina mhux biss tesperjenza l-kruha tad-dnub, per Fawstina tgħaddi mill-istmerrija lejn id-dnub. Fid-djarju tagħha 1-3-3-4 tgħidilna hekk. Fil-meditazzjoni fuq id-dnub il-mulej urin il-malizzja kollha tad-dnub u l-ingratitudni li hemm fih. Inħoss ġewwa fija stmerrija kbira anke għall-iċken dnub. Kemm hija grazzja tal-Ispiritu Santu meta jagħtina li aħna d-dnub mhux biss narfu li hu ħażin imma li nistmerruh. Ejnu tulbilu l-Ispiritu Santu din il-grazzja, għatini Spiritu Qaddis li nistmer id-dnub. Kif jista' jkun eżistijaj? Aħna l-insara qed nitkellem tassa. Nibqu nħobbu d-dnub meta nafu d-dnub xi kawża l-qalb tagħna. Meta nkunu doqna l-imħabba tagħna u nesperjenzaw id-dnub kif jesperjenzaha Alla. Kif jista' jkun aħna qalbna tibqa' tħobb il-ħażen. Kif jista' jkun nibqu ninnamraw ma' dnub u nġibu li xejn u xejn. Kif jista' jkun li aħna niskużaw wisq malajr li nfusna d-dnubit tagħna. Qaddisin f'qalbhom meta fehmu l-kruwa ta' dnub bdew jistmerruh. Kif jista' jkun inti tħobb il-valenu u tmur tixorbu? Meta tirrealizza kemm jagħmellek ħsara, mhux tistmerru tibda l-valenu twarbu l-bot minnek. Il-valenu ta' dnub allura għaliex ma nistmerruhx? Għaliex nibqu nħobbuh? Għaliex jibqa' jiżlilna għasel? Għaliex forsi ma rafniex biżżejjed. Il-kruwa tiegħu ma rajniex biżżejjed mill-lenti ta' Ġesu. Qaddisin li baqgħu imwaħdin ma' Ġesu mhux li jeħtlu joħorġu minn Kristu ta' imma li jitwaħdu ma' Kristu. Li kif jgħid Pawlu jissalbu ma' Ġesu. Jaraw id-dnub mill-lenti tiegħu. Jienu tolbuh il-grazzja li aħna id-dnub, li ċken dnub, nibdew nistmerruh, ma noħduwix lightly. Ma jagħmilniex fanatiċi ta', ma jagħmilniex konservattivi u fundamentalisti dan. Dan jagħmilna nies evanġeliċi, nies tal-Vanġelu. Nies li qalbu meta verament falla u li jaraw kollox kif jara Alla. Forsi għalina mhix faċli naslu għali għadina, però ma tawx qalbna eżistijaj. Aħna l-kelma Alla kollox dwar il-nina Alla lina. U bi grazzja li aħna nistgħu nobodu dnub
it-tendenza umana tagħna midimba illi aħna dnub joġobna. Li dnub jinżlilna għasel, ma l-għasel veru tagħna huwa Ġesu Kristu. Mhuwiex id-dnub eżisti. Id-dnub huwa tax-xitana. Tax-xitana. Aħna mwildin mill-ġdid. Aħna ngħixu fl-Ispirtu biex inħobbu bl-Ispirtu u neħilsu mid-dnub bil-qawwa tal-Ispirtu. Fawstina mela għarfet il-krua ta' dnub, stmerret id-dnub. Fawstina beżet mid-dnub. M'għandi nibża xejn ħlif mid-dnub. Knisja mġedda eżistijaj fil-qalb tagħha tibża mid-dnub. Mhux tibża li joħdula xi privileġġ fis-soċjetà tagħha, mhux dak il-biżżet tagħna għandhom ikunu. Imma nibża mid-dnub. Dak li kien jgħid għandu minn Kusafju. Aħjar immut milli nagħmel id-dnub. Nibża minnu. Mhux biss nistmerru ma nibża. Eżisti, meta ħaġa tibża minna, normalment aħna naħarbu minna. U għalhekk fl-tal-indiem aħna ngħidu naħrab dak kollu li daru waqani fid-dnub. Meta ħaġa ma tibżax minna, tibqa' tmur, toqgħod tilab magħha, toqgħod tirriskja. Inti jekk ma jkollokx biża minn il-jum, toqgħod tibprova tmur tmels, u mbagħad jgħidmek toħodha. Imma jekk tibża verament ma tirsaqx lejh. Jekk aħna eżistijej, qegħdin nilagħbuha ma' dnub, siqlem u siqlawm, jekk aħna dnub irridu nimmansawh, jekk aħna dnub irridu nagħtuh faċċata oħra biex din il-biża li suppost id-dnub waqaj minna aħna nradbuha u neħtlu fil-logħba tax-xitan f'ħajjitna, niġu ngannatu ngħixu fid-dnub. Allura eżistien noqogħdu attenti, għax li maħabba tagħna allura li l-mulej Ġesu għadha mhix sinċira. Fawstina tgħidilna wkoll eżistijej fid-djarju tagħha 225 tgħid jiena niftakar fil-passjoni ta' Ġesu f'kull qrara sabiex inħeġġeġ f'qalbi l-indiema. Interessanti eżistijej Fawstina turina illi biex hija tqer tajjeb toqgħod tiftakar fil-passjoni ta' Ġesu. Biex verament ikollha l-indiema, mhux l-indiema ta' kaf. L-indiema li dħalt il-Knisja minn preparazzjoni ta' xejn u mort irrejt. Imma soba profonda li aħna offendejna l-Alla u dina nistgħu naraw fil-passjoni f'dik id-batija kollha ta' Ġesu, l-kawża tagħha. Ġesu li jiġi vjolentat jurina x'inhu d-dnub. Id-dnub li hu vjolenza. Id-dnub li huwa l-erda tas-sewwa, l-erda tal-innoċenti, l-erda tat-tajjeb. It-kissir ta' dak li hu maħabba vera u ġenwina, autentiku fil-ħajja. Biex nifhmu eżattament u nindmu irridu naħarsu lejn Ġesu li minnu tibda fih tintemm il-fidi tagħna tgħidilna l-trillut. U nduru lejh ngħidulu mulejha tina int l-indiema li aħna suppost ikonna quddiem id-dnub tagħna. Knisja li tkun imġedda eżistijej, il-membri tagħha jridu jibżgħu mid-dnub. Fawstina però fehmet eżisti li t-tweġiba ta' Alla quddiem id-dnub tal-bniedem hija l-ħanina infinita tiegħu. Papa Franġisku meta mar jagħmel vista l-Madonna wara sal-Papa Santa Maria Maggiore hemmhekk intaqma l-konfessur qalhom ħnina, il-midin bin ħnina għandhom bżonn fil-qrar. Din hija tweġiba tal eżisti. Quddiem id-dnub tagħna personali, id-dnub tagħna bħala komunità fil-Knisja, it-tweġiba tal-Alla tibqa' ħnina tremenda. Irridu ma nibżawx kif qalna l-Papa mit-tjubija. Fid-djarju Fawstina Lambert 378 meta ruħ tfaħħar it-tjubija tiegħi qalilha Ġesu, Satana jirtot qudiema u jaħrab sa l-infern. Għax Satana jaf li il-ħażen li jikkawżaw Ġesu bil-ħnina ħajrbħu. Il-Beatu Ġwanni Pawlu II fl-intervista tiegħu Memorja u Identità kien minnhom jgħid sentenza tan sabiħa. Jgħid il-limitu tal-ħażen huwa l-ħnina tal-Alla. Il-ħażen mhuwiex unlimited għalkemm xi drabi jidherek f'għajnejna. Il-ħażen mhux se jibqa' għaddej għal dejjem. Il-ħażen għandu limitu. U l-limitu huwa l-ħnina tal-Alla. Alla jirbaħ il-ħażen bil-ħnina tiegħu u x-xitan din jafa. U allura x-xitan jobod, eżistijej kif ħaturina Fawstina, il-ħnina tal-Alla. Fid-djarju ta' Fawstina, number 167, hija tikteb hekk.
Satan ammetta miegħi li jiena l-mira tal-mibeda tiegħu huwa qalli li 1000 ruħ jagħmlu li inqas ħsara milli tagħmilli inti meta int titkellem dwar il-ħnina kbira tas-Setani. L-ikbar midinbin jerġgħu jiksbu l-fiduċja u jerġgħu lura ntalla u jiena nitla f'kollox. Imma iktar minn hekk inti ppersegwetani personalment b'dik il-ħnina bla tarf tas-Setani. Jiena ħadt nota tal-mibeda kbira li Satan għandu għal Alla, ma jridx jammetti u jaċċetta li Alla u tajjeb. Satan għan-nifsu qed jammetti ma' Faustina illi hu jitlef jekk aħna nipritkaw nxandru Alla li tisraq qalbi nies jikkonvertu. Jiġifieri Satan jrid anke jurina immaġni tal-Alla li mhux ħanin. Għax jaf li bil-ħnina biss aħna nistgħu nsalvaw. Pawlu jgħidilna din Alla għani fil-ħnina bis-saħħa tal-imħabba kbira li bija ħabna meta konna għadna fid-dnub tagħna l-Ibnu l-Aziz. Litra l-Efessin eżisti. Meta konna għadna fid-dnub wara ħnina magħna, mhux wara li dnibna ta', mhux wara li konvertejna, konna għadna fid-dnub Alla wara ħnina magħna. San Pawl fl-Ittra Rumani jgħidilna Alla ħalla kulħadd fil-jasar ta' dnub biex juri ħniena ma' kulħadd. Eżisti, il-mulej jrid jirbaħ il-ħażen u d-dnub bil-ħnina. U ma rridux najjew. Il-Papa Franġisku għalinna fl-ewwel Anġelus tiegħu mhuwiex Alla li ejja jaħfer, huwa l-bniedem li ejja jitlob il-maħfra. Mhuwiex Alla li ejja jaħfer, huwa l-bniedem li ejja jitlob il-maħfra. U maħħaret inżid din Alla ma jejjiex juri ħniena, forsi aħna nejjew nitolbu ħniena. U x'drabi nħossuna li l-ħnina ma tistħoqniex. Imma knisja mġedda fi żminijietna eżistijej. Tkun knisja li tara direttament id-dnub fija u fl-oħrajn, però knisja li xandra l-ħnina Alla quddiem din ir-realtà. Knisja li tikkontempla il-ħnina Alla. Jiena nemmen eżisti li kieku bħala knisja kellna niffukaw ħafna fuq il-ħnina tal-mulej għall-bniedem tal-lum. Il-Knisja anka fija nfisha tingħaqad. L-ewwel ħaġa li niskopru l-kol kemm aħna nabżon ħnina Alla. It's a common denominator li aħna midinbin. Allura hija common denominator ukoll li għandna bżonn il-ħnina. It-tieni ħaġa eżisti, ħnina Alla hija punt ta' komuniżmu kbir bejn l-insara Kattoliċi, Ortodossi u Protestanti. Fost l-insara Kattoliċi qed tikber ħafna devozzjoni ta' ħnina divina. Fost l-insara Ortodossi għanna il-famuża Jesus Prayer, it-talba ta' Ġesu. Ġesu binna l-ħaj kollok ħanina minni midneb, propja tal-boħra nistgħu ngħidu l-ispirtu tagħha għalkemm l-klim mhuwiex huwa simili għall-kurunella ta' ħnina divina ta' Santa Faustina. Aħna għandna dil-kurunella l-Ortodossi għandhom it-talba Ġesu li anke aħna nistgħu nitolbuha. U l-Protestanti li jenfasizzaw tant il-bżonn nagħmlu l-esperjenza tas-salvazzjoni aħna midinbin u aħna salvati bi grazzja bil-qawwa ta' ħnina tal-mulej. Dil-ħnina eżisti taqadna fl-imkien bħala knisja waħda, ġifieri jekk hemm affarijiet li anke lilna l-insara Kattoliċi, Ortodossi, Protestanti jfirduna, din taqadna. Għax din hija l-essenza ta' Alla, din l-essenza ta' Ġesu Kristu. Kif qal Papa Franġisku dan hu l-messaġġ ta' Ġesu, ħniena. Din hija l-ħaġa ġdida li l-mulej ġab il-ħnina tiżboq tiegħu eżisti magħna. Aħna rridu nkunu knisja ta' ħniena. Knisja li niċċelebraw il-ħnina Alla, knisja li ngħixu l-ħnina Alla, knisja li fiha n-nies jistgħu jesperjenzaw il-ħnina Alla, knisja li tħalli l-Alla juri ħnina magħha. Kif jitlob is-Salm 1-3. Bħala għajnejn il-qaddejja lejn it-sidhom, bħala għajnejn il-qaddejja l-sitta, hekk għajnejna lejn il-mulejsa ma jkollu ħnina minna. Ħenna lina mulej jkollok ħnina minna. Din il-ħarsa tagħna fuq Alla sa ma jkollu ħnina minna. Eżistijej, aħna kirridu nkunu. Qudiem ibnek li jolbot mill-Knisja, qudiem bintek li jolbot mill-Knisja, qudiem martek jew żewġek li malbot mill-Knisja, mis-sagramenti minn Ġesu Kristu, qudiem soċjetà li titbiet minn Ġesu mill-valuri insara u allura anke mill-valuri umani. Aħna merdu nejjew qatt inxandru ngħidu li l-mulej tibqa' juri ħnina għax il-ħnina hija l-possibilità biex aħna nitbidlu, biex aħna nikkonvertu u hekk il-ħnina ssir il-possibilità
li l-Knisja tista' tiġġedded. U l-ħolma li Ġesu, ir-realtà li Ġesu kellem biha l-Franġisku mursew il-Knisja tiegħi, tista' tkun anka ir-realtà ta' żminijietna. Il-Knisja llum tissewwa bil-ħniena tal-Alla. Jekk aħna niftħu qalbna lir-realtà, il-ħniena tiegħu insiru strumenti tal-ħniena il-mulej qed naslu.